Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja omna tmur tpoġġina quddiem għajnejna l-Verġni Marija ġbija ta' il-Knisja. Kull tifħir jistħoqlok Verġni mqazza Marija għax minnek twiled Kristu Alla tagħna u fil-Knisja inti tiddi bħala xempju ta' virtu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena.
Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-irbieħ tas-saċerdoti abbandonati. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħala eżempju ta' imħabba bla is u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel il-Knisja tiegħek jew tħares bħala il-preċett tal-imħabba. Tingħata għal qadri tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Ħadd tkun fost il-ġnus kollha tal-art, sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu staqsih. Fejn int? U dak wieġeb, smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jiena eri u nħbejt. U staqsih, min qallek li jinteri, jaqgħu kielt mis-siġra li jiena ordnajtlek biex ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li tajtni miegħi i tatni mis-siġra u jiena kielt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb qarraq bija u jiena kielt. U l-mulej Alla qal lis-serb, tal-li għamilt dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaqqek titkaxkar u t-trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jiena nqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn in-nisel tiegħek u n-nisel tagħha, u hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu rkubu. U Adam semma lil martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Il-mulej bena l-sijom fuq l-oljiet imqazza u iħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. U belt ta' Alla ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u għal Sijon jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fija u Alla l-għoli nnifsu jwettaqa f'posta. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu dawk kollha li jamru fik. Ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek u belt ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. O Verġni ħinja li nissilt lil-mulej, u minn birka tal-Knisja li tqawwi fina l-Ispirtu tal-iben tiegħek Ġesu Kristu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u d-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu, Hawni ommok, u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox huwa mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal, għandi l-aċċ. Kien hemm wieqfa kien hemm bieqja mimlija bil-ħall u ma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba ta' jisopu u
u resqu ilu ma ħalqu. Kif Ġesu ħal qal kollox huwa mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejja tal-Għid u l-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-itzma jibqgħu fuq is-salib għax dak as-Sibt kien jum solenni għalihom, talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis illum kif edna fil-bidu qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Madonna taħt it-titlu Ixbija tal-Knisja. U allura il-Madonna li kienet miġbura mal-Apostli fiċ-ċenaklu meta niżel fuqhom l-Ispirtu Santu hija simbolu ta' dillhom fil-Knisja li taqqat flimkien u tibqa' tallimna kif għandna inħobbu lil bina Ġesu. U allura Marija hija dik li jemnet anki jekk mhux dejjem setet tifhem dak li kien qed jiġri, għax li temmen eżis ifisser li tafda lil mulej Alla f'kollox u aħna l-insara li ngħidu li nemmnu f'Ġesu. Aħna nħallu f'idejh jew inkella fejn jaqblinna. Importanti ħafna illi ngħidulu mulej hawn jien għamel bija li trid. U jibqgħu ċerti li l-mulej jagħmel sewwa aktar milli forsi naħseb jien jew li rrid jien. Għalhekk importanti li tafda lil mulej Alla dejjem u kullimkien. Difatt jekk għamlet Marija, tant li Eliżabetta issermilha propju b'dan il-kliem. X'qalet Eliżabetta meta l-Madonna marret għandha? Ħinja dik li jemnet kull ma bat jgħidilha il-mulej. U allura kemm għandna x'nitalmu aħna bħala insara minn dillhom imbierka li għaddiet minn ħafna stadji fil-ħajja l-Madonna, kellha esperjenza ta' kollox. U allura jekk nirrikorru għandha iva tifhimna, tenna u tħobbna. U allura importanti li nibqgħu nitolbuha lil Madonna biex tenna mhux biss il-familji tagħna, speċjalment il-familji iktar li qegħdin fi kriżi, anke fix-xogħlijiet tagħna. U anke nitolbu għal Madonna biex fil-Knisja li tagħha aħna nkunu membri tagħtina l-kuraġġ u l-qawwa sabiex ngħidu iva kollox lil Alla u ngħidu le lil ħażen li jista' jkun ta' periklu għalina. U għalhekk ngħidu flimkien issa is-sliema, ngħiduha flimkien. Sliema għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Koġobkom bil-wieqfa. Alla għażel il-Verġni Marija sa minn qabel ħolqien tad-dinja sabiex tkun ibnu magħmul bniedem għalina. Aħna mnatwaġġih illum f'dan għal-jum tagħha nitolbu lil bina Ġesu jeħlisna minn kull hemm u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu, inroddulek ħajr għax sit li ommok Marija tjaf mal-Knisja sa mill-bidu tagħha. Għat-talb tagħha qaddes il-Knisja tiegħek u wettaqa bil-grazzi tiegħek nitolbu. Mulej Ġesu, ommok Marija kienet tosf qalba kull ma kienet tara u tisma' fuqek. Għamel il-ġnus kollha tal-art
jilqgħu il-kelma tiegħek u jgħożuha nitolbu. Mulej Ġesu inti rid li ommok Marija ħdejn is-salib tissieħeb miegħek fit-tiġrib tal-passjoni tiegħek. Bit-talb tagħha farraġ u qawwa qalb kull min jinsab imġarrab mill-lemm u n-niket nitolbu. Mulej Ġesu ommok feċċed dejjem tagħmel ir-rieda tal-Missier. Enna nitolmu minna nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj, għat-talb tal-Verġni Marija, eħlisna minn kull deni ta' issa u tal-ġej, watina li nibqgħu dejjem fidili lejk, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikollna ser fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u njedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li mulej minn ħżuniti, widnuk tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament ta' salvazzjoni daw l-offerti li ġibnielek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali u ta' dik il-qima li bija aħna nofru lilna nfusna bħala sakrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien roddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qis tat-tieba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. Hija verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hija l-verġni li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir. Ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u qalb waħda titlob flimkien mal-Apostli kollha. Hija verġni li tobdi, tnissel liben bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li hija Om tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija verġni li toffri tidher quddiemek fit-tempju fl-ewwel imwieled tagħha u tilqa' lil ħajtu joffrija b'sakrifiċċju fuq l-għowda tas-salib. Hija verġni li tisar, tistenna bla jeda il-qawmin mill-imwiet ta' bina
u brabta sħiħa frida tiegħek tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ngħidulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nabrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nabrak. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn l-imwita xu l-mulej kul irkoppa temile kul il-sin jistqar Ġesu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek fl-irwieħ tas-saċerdoti abbandonati li jogħġbok issejħilhom għal għandek b'din id-dinja. Għameli kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk.
Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni mqazzo mala Marija, ma' San Ġuzeb Zewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, Missi li jħobbna, Missi li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, Missi li lest li jenna, għalek bil-fiduċja u bil-fidi. Ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u għastess nejdu fl-imkien. Missierna li jinti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubitna, bħal ma naħfru lil-minoħa tijalina. Taddaħħalniex fit-tiġrik, zdeħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek. Nħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, Iben Marija. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Sinjur Alla, nitolbu. Issa li ċċelebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti l-Knisja tiegħek jew tħares bla għeda lejn il-Verġni mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u imsaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Inkantaw fl-imkien. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer ta' qlub safin. Marija mħanina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbu. Morru fil-paċi ta' Kristu.